Inselmilkom u nistedinkom għal 108 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Jekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla niċċelebraw il-festa kbira tal-miliet li tfakkarna fl-imħabba tremenda tal-Mulej Ġesu li minn Alla jsir bniedem bħalna f'kollox barra dnub, jitwielet ċkejken tarbija mill-ġuf safi tal-Verġni Mqazza Marija. F'dan ir-rabaħat tal-Avvent niftakru figura importanti ħafna illi Ġesu jintraħa kompletament f'idejha wara ommu biex jikber u jiġi msawwar bħala l-Messija bin Alla l-ħaj. Hija l-figura kbira ta' San Ġusepp, sejrin nisimgħu is-sejħa ta' San Ġusepp skont il-Vanġelu ta' San Mattew. Sejrin nġibu qudiem għajnejna lil San Ġusepp illi probabbilment jitħawwat quddiem l-aħbar ta' tqala ta' Marija, imma ta' bniedem ġust li kien mhux jiddispra jew jaħrab mis-sitwazzjoni, ma ta' bniedem ġust li kien żgur jitlob lil Alla mulej xi trid minni. U Alla fidil u jwieġeb lil Ġuseppi fil-ħolm u jipproponilu missjoni tremenda. Ġuseppi bin David la tibżax tieħu għandek lil Marija b'martek għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu, ikolla iben u inti issemmieħ Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietu. Hija l-proposta ta' Alla illi jsejjaħ lil Ġuseppi biex jilqa' din it-tarbija mnisla bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ġuf safi ta' Marija l-arusa tiegħu. Hija l-proposta ta' Alla biex mhux biss jilqa' din it-tarbija imma jkun tassew missier għaliha. Isemmieħ Ġesu, jiġifieri jieħu fuqu ir-responsabbiltà tremenda illi jindokra dik it-tarbija, dak it-tfajjel ċkejken, dak iż-żagħżugħ u jħejjieh f'kwalunkwe livell tal-personalità tiegħu għal missjoni tal-aġeb li jkun il-Messija, dak li jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietu. Ġuseppi ma jgħid xejn, imma ta' bniedem ġust li kien meta għamel dak kollu li jordnalu l-anġlu tal-Mulej. Xi ġmiel, nistgħu nħarsu lejn Ġesu u warah dejjem naraw lid għaqlija ta' raġel ġust ta' Ġuseppi li b'responsabbiltà kbira laqa is-sejħa tal-Mulej. Jalla bħalu nilqgħu is-sejħa li nsawru l-Kristu fina u fl-oħrajn. Bil-eżempju u fejn neċessarju b'xi kelma. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.